id-droga li tidħol fil-ħabs naqset bi-80%. Dan żvela d-direttur tal-ħabs, il-Kurunel Alexander Dalli, f'intervista ma' One News. Nistgħu ngħidu li id-droga naqset madwar 80%. Li għalina kollha hija achievement kbir. Tantu hekk illi l-ammont ta' inmates li qegħdin jitolbu biex jibdew il-programm ta' riabilitazzjoni kiber. Is-Sur Dalli kompla jispjega li dan ma sarx b'kombinazzjoni. Hawnhekk huwa rrefera l-karriera militari tiegħu u sostna kemm id-dixxiplina hija importanti f'kuntest bħal dak tal-faċilità korrettiva ta' kordin. Kien hemm ejja ngħidu xi ħaġa bordering mal-SFR kollox jgħaddi. U jiena bħala bniedem li ġej mill-qasam militari. Jien kun irrid kollox mal-linja. U eżattament kif dħalt hemm ġew, mill-ewwel bdejt niġbed id-dixxiplina. Mal-bidu tal-karriera tiegħu fil-ħabs, il-Kurunel Dalli innota sitwazzjonijiet li ma niżlulu xejn tajjeb. Ma kienx possibbli jew permettibbli li jiena fil-ħabs inħalli il-priġunieri jiġġieldu, inħalli il-priġunieri jibbuljaw, inħalli id-droga dieħla qisu xejn mhu xejn. U naturalment jiena bdejt nagħmel dawk il-passi kollha biex inġib lura id-dixxiplina. Mistoqsi kif intlaqet din is-sistema, il-Kurunel Dalli spjega li l-priġunieri ġenwini laqgħu il-bidla fil-mentalità, madankollu xorta baqa' min għadu jaħseb mod ieħor. Le, mhux kulħadd huwa kontent li hemm id-dixxiplina. Għandek ammont ta' nies li daw tul ħajjithom kollha qatt ma kellhom dixxiplina. Però llum il-ħabs huwa l-istess għal kulħadd. Huwa laqgħal fatt li ħafna qegħdin jindunaw li posthom mhux il-ħabs. U qegħdin jittamaw li fil-futur dawn in-nies ma jerġgħux jispiċċaw wara li żbarra għax jintebħu li l-ħabs mhux l-aħjar post tal-jom. Jekk inti tħalt ġewwa l-ħabs u sibt li l-ħabs mhuwiex dak il-post fejn aħjar ma tkun ġo fih. Jew inkella il-ħabs huwa post faċli, awtomatikament għalik li tkun ġewwa jew li tkun barra. Ma tagħmilx daqshekk differenza. Waħda mill-limitazzjonijiet ewlenin li hemm bħalissa fil-ħabs hija d-daqs. Bini li huwa maħsub biex jesa' 400 priġunier issa għandu l fuq minn 600. Huwa spjega kif bħalissa qed jitħejja prison brief sabiex jiġu identifikati żoni fil-ħabs sabiex ikomplu jiżdiedu n-numru ta' ċelel sabiex ilaħqu mad-domanda ta' bħalissa u dik tal-futur.